Edukaturi impjegati ma' skola sajf qed jilmentaw mill-kundizzjonijiet li kemm huma u l-istudenti tagħhom qed ikollhom jaffaċċjaw ta' kuljum. Ritratti li ttellaw fuq il-midja soċjali juru ħmieġ fil-btieħi tal-iskejjel li qed jospitaw skola sajf kif ukoll fil-klassijiet. Dan apparti msimer li nstabu mal-art wires jiġru ma' kullimkien u saħansitra sockets tad-dawl li l-wires tagħhom huma esposti. F'istqarrija l-Union of Professional Educators Voice of the Workers saħansitra nnotat kif l-edukaturi lanqas għandhom biżżejjed riżorsi biex jaħdmu, tant li qed ikollhom jixtru l-affarijiet huma stess. Dan apparti li l-play workers qed jispiċċaw jieħdu ħsieb lil tfal bi bżonnijiet speċjali waqt ħin żejjed għalihom mingħajr ma jitħallsu minħabba nuqqas ta' staff. Dan bil-konsegwenza li dawn it-tfal qed jieħdu ħsiebhom persuni li mhux imħarġa. Fl-istess waqt f'diversi każi t-tagħlim u attivitajiet ta' skola sajf qed isiru fi klassijiet li mhux magħmra barja kundizzjonata bil-konsegwenza li kemm l-edukaturi u l-istudenti qed jispiċċaw jqattaw ġranet fi sħana tremenda. F'reazzjoni l-Ministeru tal-Edukazzjoni u x-xogħol madankollu ma ċaħadx li ritratti juru skejjel li qed jintużaw għal skola sajf, anzi ikkonferma li dak li jidher fir-ritratti hu xogħol li għaddej fl-iskejjel. Madankollu jingħad li dan ix-xogħol m'għandu l-ebda impatt fuq l-istudenti għax qed isir f'żoni mhux użati għal skola sajf. Ma jingħad xejn madankollu dwar il-ħmieġ u n-nuqqas ta' faċilitajiet kif ukoll il-kundizzjonijiet ta' sħana qawwija fil-klassijiet.